Qalbna tħabbat l-aktar ma' dawk il-persuni li huma l-aktar fil-bżonn. Dan kien il-messaġġ li għadda l-Prim Ministru Robert Abela permezz ta' artiklu pubblikat fil-ħarġa tal-ħadd ta' The Sunday Times of Malta li fih foka fuq il-ġejjieni ta' pajjiżna. Fost l-oħrajn il-Prim Ministru nota diversi miżuri soċjali li kellu l-baġġit tas-sena d-dieħla bit-tema Malta Ġusta li l-kol jirriflettu l-prijoritajiet tal-Gvern Laburista li ħares li jimbotta ekonomija soċjali. Dr. Abela taħarsa lejn l-ambjent li fih tħabbar dan il-baġit fid-dawl ta' diversi sfidi internazzjonali li qegħdin ħallu pressjonijiet inflazzjonarji madwar id-dinja kollha. Fost dawn semma l-pandemija u t-tensjonijiet ġeopolitiċi. Madankollu il-Prim Ministru stqar kif flimkien m'hemm l-ebda sfida li ma nistgħux nelbu dan filwaqt li jinnota l-effetti serji tal-isfidi internazzjonali fuq numru ta' ekonomija madwar id-dinja ferm akbar minn dik ta' pajjiżna. Abela kontrasta dawn l-effetti ma' dak li qed jiġri f'pajjiżna e kif stqar li l-ekonomija Maltija qelbet numru minn dawn l-isfidi u qed jirnexxielha tirreġistra tkabbir is-sena wara l-oħra. Dan is-suċċess ekonomiku attribwih għal tliet fatturi ewlenin: l-istabilità għall-familji u n-negozji brabta mal-prezzijiet tal-enerġija għal kontrarju ta' dak li ġara f'pajjiżi oħra, it-tisjieħ tal-benefiċċji soċjali u l-ħolqien ta' ambjent b'kondizzjonijiet tajba biex tiġi inċentivata prosperità ġdida. Hawnhekk żied jgħid kif il-baġġett irriafferma l-prijoritajiet strateġiċi li għandu l-Gvern għall-pajjiż. F'dan l-ispirtu ta' ekonomija soċjali, il-Prim Ministru semma l-miżura li komplet tigarantixxi l-istabilità fil-prezzijiet tal-enerġija b'investiment ta' 350 miljun euro, miżura li diskrivija bħala injezzjoni diretta fl-ekonomija li se tiżgura livell ta' għajxin nola minn dak ta' ċittadini Ewropej oħra. Miżura oħra li nnota l-Prim Ministru kienet dik ta' 780 euro żieda fis-sena fil-pensjonijiet li għal ħafna din iż-żieda ser tkun aktar. Dan għal-kontrarju ta' dak li sar għal numru ta' snin taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti fejn fihom il-pensjonijiet kienu friżati. Dr. Abela rrefera għal miżura oħra tal-budget għal dawk li huma parteċipi fid-dinja tax-xogħol fosthom il-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-inflazzjoni. Il-Prim Ministru stqar li għall-Gvern il-familji Maltin u Għawċin jirrappreżentaw il-futur u għalhekk il-Gvern determinat biex ikun ta' sapport għalihom. U għalhekk li l-budget tas-sena d-dieħla inkluda iż-żieda flotja tal-ewwel wilt minn 500 euro għal 1000 euro fost miżuri oħrajn bħal żieda oħra fiċ-Children's Allowance u għotja ta' 500 euro għal kull sena għal 3 snin għal dawk il-ġenituri li jidhom jibqgħu jistudjaw. Fl-artiklu tiegħu Dr. Abela irrefera wkoll għall-allokazzjoni ta' kważi biljun euro għal proġetti kapitali. Dawn se jkunu qed jirdoppjaw l-investiment kapitali fil-qasam tas-saħħa u jitriplaw fis-settur edukattiv minn kif kienu qabel il-pandemija. Il-Prim Ministru stqar ukoll kif is-sena d-dieħla se jsir investiment qawwi fil-qasam tal-enerġija nadifa u aktar investiment bris aktar spazji miftuħa u ħodor. Dr. Abela temm l-artiklu tiegħu billi dikjara kif dan il-budget immarka pass importanti fl-implementazzjoni tal-viżjoni tal-Gvern fejn il-pajjiż ikun inqas dipendenti fuq ir-riżors uman ta' ħaddiema barranin u t-tisjieħ tal-viżjoni għal Għawdex bħala gżira ta' villaġġi. Fl-aħħar il-Prim Ministru qal li t-tema Malta Ġusta tirrigwardja l-pjan holistiku biex jitjieb il-livell ta' għajxien għal kulħadd.